Dan ix-xahar se jsiru għadd ta' attivitajiet f'Għawdex bħala parti mill-kalendarju kulturali Għawċi li sar sinonimu ma' dawk kollha li jżiru l-gżira ta' tliet għoljiet. L-attivitajiet se jiftħu l-ġimgħa 2 ta' Settembru fil-Pjazza tal-Qala fejn se ssir lejla tal-mużika bl-isem ta' House of Blues. Fil-waqt li fid-9 u fl-10 ta' Settembru se jsir l-ewwel festival mużikali mifrux fuq jumejn. Fil-11 ta' Settembru laqda naru Armar ta' Santa Luċija se torganizza Family Funderland b'attivitajiet għall-familja kollha, speċjalment tat-tfal. Fit-12 ta' Settembru l-Imġar Marina se ssir is-7 edizzjoni ta' Stage and Proms on the Sea, kunċert spettakolari minn The Gozo Wind Band. Fis-16 ta' Settembru se jsir il-Fontana Wine Festival, organizzat mill-Kummissjoni Żgħażagħ Fontana. Fil-waqt li fi 17 ta' Settembru se jkun hemm il-Wine, Olive Oil and Honey Festival. Fl-aħħar u mhux l-inqas fit-22 ta' Settembru fi Pjazza San Franġiski Rabat Għawdex wieħed se jkun jista' jgawdi vjaġġ nostalġiku mużikali b'kanzunetti Maltin u barranin mis-snin 70 sa issa, bis-sem ta' kantanti Għawċin. Il-Ministru għal Għawdex Clint Camilleri qal li l-għajnuna finanzjarja li tingħata mill-Gvern isservi biex il-kalendarju kulturali jkompli jissaħħaħ b'aktar attivitajiet li jkomplu jattiraw lejn Għawdex lil Maltin u turisti matul is-sena kollha. Flimkien ma' diversi kunsilli lokali ma' diversi NGO ser ntellaw numru sostanzjali ta' attivitajiet tul ix-xahar kollu ta' Settembru, kważi tul il-ġranet kollha ta' Settembru sabiex propju nkomplu nagħtu l-isbeħ esperjenza l dak kollha li jżuruna u aktar minn hekk ukoll nkunu qegħdin nifirx l-attivitajiet ma' diversi irħula madwar Għawdex sabiex mhux biss dak li jkun igawdi minn dan l-events iżda wkoll jiskopri partijiet oħrajn minn ġewwa propju din il-gżira.